Wara l-ħolqien, wara Adam u Eva u wara Abel u Kajin, in-nies bdew jinfirxu madwar id-dinja. Iktar ma kien hemm nies, l-affarijiet bdew sejrin iktar lura. Adam u Eva ma bdewx minn dak li kienu mitlubin u kulħadd beda jagħmel l-istess. Dawn in-nies saru ħżiena u nsew kompletament lil Alla. Iżda kien hemm familja waħda li baqgħet mixja kif xtaq Alla. Noè, il-mara tiegħu u 3 uliedu. Huma kienu jemmnu f'Alla. Minflok kien moħħhom kif se jagħmlu dak li mhux sewwa, kienu verament joqogħdu attenti li jservu lil Alla dejjem. Darba minnhom Alla tkellem ma' Noè u taħ biċċa xogħol inkredibbli. Alla qal lil Noè li kienet ġejja maltempata kbira li terreq lid-dinja kollha. U qallu li kien se jsalva lil Noè u lill-familja tiegħu minħabba li dawn dejjem xtaqu li jħobbu bis-senċerità lil Alla. Allura Noè kellu jibni dgħajsa kbira li jgħidula arka. Alla qallu eżatt kif għandu jibniha u kellu jħalli spazju għalih, għall-familja tiegħu u għal ħafna annimali. Il-familja tiegħu bdew jaħdmu fuq l-arka. Kienet biċċa xogħol ftit kbira. Huma kellhom jaħdmu din l-arka għal rashom u kienet arka veru twila. In-nies bdew jaħsbu li Noè kien miġnun. Kienu jitku bih u jwaqgħu ħaċċajt. Imma Noè beda jfakkarhom f'Alla u qalilhom biex jiddispjaċihom tal-li jagħmlu u jobdu lil Alla għal dak li jixtiequ. Imma dawn ma tawx kasu, anzi waqgħu iktar ħaċċajt. L-arka kienet lesta. In-nies baqgħu sal-aħħar ma jagħtux każ ta' dak li qalilhom Noè. Meta kien wasal iż-żmien, Alla bagħat koppja ta' kull annimal li kien hawn fid-dinja. Kienet ħaġa kbira ħafna. Noè, l-familja tiegħu u l-annimali kellhom joqogħdu fl-arka sakemm jgħaddi l-maltemp. Iż-żewġ pari ta' kull annimal kellhom il-post tagħhom fejn joqogħdu. 2 bdew tilgħin fuqha. Ġiraffi, iljufanti, iljuni qtates, fkier endut, orsijiet, asafar u kull annimal ieħor. Il-maltemp wasal u mal-ewwel taqtiriet tax-xita in-nies indunaw li issa kien kollu għal xejn. L-arka kienet magħluqa u Noè u l-familja tiegħu kienu se jsalvaw. Niżel ħafna ilma u għaddew ħafna xmajjar. L-għadajjar kibru u d-dinja saret baħar wieħed kbir. Kollox kien spiċċa taħt l-ilma. In-nies li warbu lil Alla u waqgħu ħaċċajt lil Noè kienu mietu. Il-familja ta' Noè u d-żu ta' annimali ta' fuq l-arka kienu kollha salvi. Huma baqgħu għaddejjin hekk fuq l-ilma għal diversi xhur. F'daqqa waħda, ix-xita waqfet. Noè ħelles għasfur biex jara jekk isibx art fejn joqgħod, imma l-għasfur ġie lura. Ġranet wara, Noè ħeles ħamima u din ġiet lura b'fera ta' siġra. Noè nduna li l-ilma kien nixef u l-art bis-siġar bdiet tidher. Fl-aħħar, l-arka waqfet fuq quċċata ta' muntanja. Il-maltempata kienet spiċċat. Kien wasal iż-żmien li jiftħu l-bibien tal-arka u jħallu lill-annimali joħorġu. Il-bibien infetħu, l-asafar taru u l-annimali bdew ħerġin u daru mal-art kollha. Noè u l-familja tiegħu ħarġu wkoll u ringrazzjaw lil Alla ta' dak li jagħmel magħhom. L-ewwel ħaġa li jagħmlu kienet li bnew artal lil Alla. Offrewlu sagrifiċċju. Irringrazzjawh li żammhom salvi matul il-maltemp. U Alla għamel ftehim ma' Noè u minnu fih deret qawsalla kollha kuluri fis-sema.